anke jekk għadu fil-ġuf il-fetu u meqjus bħala bniedem. Għaldaqstant prattiċi negliġibbli li jwasslu għal mewt tal-fetu ma jfissrux abort, iżda qtil b'mod abbużiv. Din kienet id-deċiżjoni tal-Qorti Suprema Taljana meta konfermat sentenza ta' sena u 9 xhur priġunerija fil-konfront ta' midwife li ma segwitx sew it-taħbit tal-qalb ta' fetu waqt li jom kienet qed twellet. Għalhekk iddeċidiet li tagħtiha mediċina biex iżidilha il-kontrazzjonijiet. Fil-qorti kien sar magħruf li l-midwife ippruvat isserraħ ras il-ġinekologu li kollox kien għaddej sew, iżda t-tarbija twildet bla ħajja bl-awtopsjaturi li l-kawża kienet konġestjoni fl-organi fost l-oħrajn. Il-midwife appellata l-ewwel sentenza għax qalet li għandha tingħata pjena daqs li kieku wettqet abort li anqas minn taqtil b'mod abbużiv. Il-qorti nnutat li kieku l-monitoraġġ mill-midwife sar kif suppost, it-tarbija seta' ġiet salvata bl-operazzjoni ċesarja. Tenniet li l-ħajja m'għandix tkun diskriminata bi kwalunkwe mod, iżda għandha tkun protetta mill-konċepiment sal-mewt naturali. Dan fil-waqt li għandu jkun assigurat vjaġġ sigur għal fetu waqt il-proċess kollu ta' twelid.